Il-lockdowns waslu għal sitwazzjoni li hija 3 darbitar minn dik li għandna f'pajjiżna b'effetti kbar fuq il-ħwienet u r-ristoranti f'pajjiżi Ewropej li imponew l-akbar restrizzjonijiet. Informazzjoni pubblikata minn Google bbażata fuq il-postijiet li ġew iffrekwentati minn nies li jużaw smartphones fuq perjodu ta' ġimagħtejn bejn Novembru u Ottubru turi kif għalkemm qabel diġà kien hemm livelli relattivament baxxi ta' attività, il-lockdowns waslu għal tnaqqis fl-andament ekonomiku. L-art tnaqqis ġie rreġistrat fi Franza fejn minn tnaqqis ta' 19% fl-aħħar ġimgħa ta' Ottubru, fl-ewwel ġimgħa ta' Novembru ġie rreġistrat tnaqqis ta' 54%. Dan ifisser li f'ġimagħtejn iż-żieda fir-restrizzjonijiet ikkawżat tnaqqis ta' 35%. Fl-Awstrija tħabbir ta' lockdown ukoll ikkawża tnaqqis drastiku fl-attività ekonomika hekk kif fl-ewwel ġimgħa ta' Ottubru ġie rreġistrat tnaqqis ta' 28% filwaqt li f'Novembru raw tnaqqis ta' 41%. Dan ifisser li ġiet ikkawżata daqqa ekonomika ta' 13% bżieda fir-restrizzjonijiet. Fil-Belġju wkoll ġiet ikkawżata tnaqqis ta' 19% differenza mill-aħħar ġimgħa ta' Ottubru għall-ewwel ġimgħa ta' Novembru. Ir-Renju Unit kien fost l-inqas li rat tnaqqis kawża ta' restrizzjonijiet, madankollu dan jista' jkun minħabba li r-restrizzjonijiet miżjuda damu ma daħlu fis-seħħ. Artiklu fuq il-kulħadd li ppubblika din l-istatistika jagħmel l-osservazzjoni li din l-informazzjoni tindika kemm hija qlija l-għażla tal-Gvern Malti li ma jissejjaħx lockdown nazzjonali. Dan hekk kif it-tnaqqis fl-attività ekonomika għal pajjiżna baqgħet li kienet fl-aħħar ta' Ottubru. L-artiklu jinnota kif filwaqt li l-fatt li pajjiżna ma marx għall-lockdown mhux biss salva l-attività tan-negozji iżda għen sabiex ikun issalvagwardjat l-għajxien tal-familji.